Il-Fondazzjoni Valletta 2018 nediet Discover Valletta. Rakkonti qosra dwar personaġġu postijiet relatati mal-Belt Kapitali Maltija. It-tfal mill-Kulleġġ San George Preka, Skola Primarja tal-Belt u l-Kulleġġ San Albert il-Kbir kienu affaxxinati miż-żbuħija ta' Beltom stess. Mill-bankijiet tal-iskola huma ħarġu jżuru l-Forti Sant’Iermu u l-Kappella tal-Madalena. Dejna naraw fejn kienu jattakkaw qabel. Il-Belt fiha ħafna affarijiet interessanti u sabiħa. Tallimu ħafna affarijiet. Ma setax jonqos il-ferħ ta' tfal meta ingħataw kaxxa b'informazzjoni u MP3 player ġo fiha. Ir-rakkonti huma rrekordjati format audio fuq dawn l-MP3 players. Dawn se jitqasmu lill-istudenti kollha tal-ewwel sena tas-sekondarja fl-iskejjel tal-istat tal-Knisja u dawk indipendenti. Oġbitni għax fiha xi informazzjoni wkoll biex nistgħu nitgħallmu minnha u jogħġbitni ħafna. Kull MP3 player fil-kit ta' Discover Valletta fih 24 track b'informazzjoni bilingwi u mappa tal-Belt fost oħrajn. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef qal il-proġett ġie ispirat mill-fatt li anka tfal li jgħixu l-Belt kienu jafu ftit dwar postijiet storiċi. Xedu dan it-tfal stess meta tkellmu magħna fil-Forti Sant’Iermu. Kont taf li hawn il-binja hawnhekk? Le, ma kontx naf qatt ma ġejt hawnhekk. Hawnhekk qatt ma rajtu jien. U allura draġġa għax drida fil-Belt jiena. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li investiment fl-edukazzjoni u għalhekk fil-bini ta' ħiliet u kapaċità huwa importanti daqs jekk mhux aktar importanti minn investiment fir-restawr u r-riġenerazzjoni ta' bini. Bernardo Riolo, kap tal-Iskola Primarja tal-Belt, stqar li kien sorpris meta f'eżerċizzju it-tfal Beltin intalbu jiktbu l-ewwel affarijiet li jaħsbu fihom meta wieħed isem il-Belt Valletta. Isemmu tfal normali fitriq il-lob fitriq pereżempju illi għataw postijiet hawnhekk fil-Belt f'toroq f'ċerti toroq illi huma illi ma jinfdux minn triq għall-oħra illi huma jistgħu jilagħbu fihom ukoll. Dan l-eżerċizzju sar bħala parti minn proġett ieħor li se jkun qed jitħabbar fil-futur qrib.